Nhar it-tnejn li ġej huwa mistenni li titħabbar linja nazzjonali tal-ajru ġdida bl-isem KM Malta Airlines PLC. Konferma oħra li l-gvern ta' Roberta Bela falla kompletament fejn tidħol il-linja nazzjonali u se jibqa' nfakkar bħala l-Prim Ministru illi jagħlaq l-Air Malta. Din l-aħbar ġiet żvelata fit-Times of Malta fejn intqal il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana mistenni li jħabbar il-linja tal-ajru l-ġdida permezz ta' konferenza tal-aħbarijiet għalkemm Net News ilu xhur sħaħ illi żvela dan il-pjan tal-gvern li tinħoloq linja oħra flok l-Air Malta. Kollox jindika li l-impjegati tal-kumpanija se jkollhom tranzizzjoni mill-Air Malta għall-linja tal-ajru l-ġdida f'mossa simili għal dik li kienet għamlet l-Italja snin ilu meta qalqet il-linja tal-ajru għall-Italja u minflok fetħu l-kumpanija ITA. Il-kumpanija Air Malta ilha snin sħaħ sejra lura fejn fl-2021 il-Ministru Clyde Caruana kien qal li l-kumpanija qed titlef madwar 170,000 euro kuljum sempliċement biex topera l-ajruplani. Da minkejja li l-ex Ministru Konrad Mizzi kien jiftaħar l-Air Malta qed tagħmel profitti. Sal-2012 taħt Gvern Nazzjonalista il-linja nazzjonali tal-ajru kellha pjan ċar ta' rkupru maqbul mal-Kummissjoni Ewropea iżda issa 11 sena wara u wara 10 snin taħt amministrazzjoni laburista l-Air Malta se jkollha tagħlaq bil-ħolma tal-ex Prim Ministru Dom Mintoff spiċċa erida il-partit tiegħu stess 50 sena wara.